Il-Gvern se jressaq abbozz ta' liġi biex tissaħħaħ l-awtonomija personali u bekk għall-ewwel darba jiddaħħal id-dritt ta' testament mediku jew inkella living will. F'Mejju li għadda il-Gvern kien nieda konsultazzjoni pubblika dwar riforma usa. Hija riforma li ħadtħol fis-seħħ bħala riżultat tal-konsultazzjoni dwar l-eutanazja volontarja assistita kien qbil ġenerali mal-stakeholders u għandu il-prinċipju u allura nħares il-qudiem billi sal-aħħar tas-sena nkun qed inressaq dan l-abbozz quddiem il-Parlament. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet hija elenkat bosta riformi li qalet qed isir xogħol intensiv fuqhom dik li għandha lan tipproteġġi t-tfal u l-minuri mill-effetti negattivi tal-mezzi soċjali. Għaldaqstant fakret kif se jiġu allokati 4 miljun euro lis-segretarjat bilan li diversi direttorati ikollhom lodda finanzjarja biex imexxu l-qudiem l-istrateġija tal-Gvern. Qalet li x-xogħol f'dan qed iħalli l-frott u semmiet l-indiċi tal-World Justice Project fejn Malta tejbet il-marka tagħha biex issa tinsab mal-ewwel 26 fost 143 pajjiż. Apparti minn hekk qalet li fl-indiċi tal-ugwaljanza bejn l-2021 u l-2025 Malta hija l-iktar pajjiż li għamlet avvanzi. Temmet tgħid li l-ħidma tal-Gvern f'dan il-qasam qed turi riżultati ċari bi 30% tal-miżuri tal-istrateġija kontra l-vjolenza bażi tal-ġeneru jitwettqu. F'dan il-kuntest semmiet li se titnieda inizjattiva biex jiġi provdut kenn għal vittmi tal-vjolenza domestika li kollhom bżonn akkomodazzjoni alternattiva u li se tiġi varata it-tielet strateġija kontra r-razziżmu.